L-għada li l-Fond Monetarju Internazzjonali reveda l-fuq it-tbassir ekonomiku dwar pajjiżna, il-Gvern esprima sodisfazzjon. Il-Fond Monetarju Internazzjonali qed ibassar tkabbir ekonomiku ta' 3.5% għal din is-sena. Dan meta sas-sena li għaddiet kien qed jgħid li tkabbir ekonomiku se jkun ta' 2.7%, titjib ta' 0.8% fuq previżjoni diġà pożittiva. Fuq kollox il-Gvern innota kif għal darb'oħra rapport ta' istituzzjoni internazzjonali jikkuntrasta bil-kbir ma' dak li jbassar il-kap tal-Oppożizzjoni. Fost oħrajn il-Gvern innota kif il-kap tal-Oppożizzjoni jisostni li l-investiment fl-enerġija m'hawnx bżonnu u l-esperti tal-IMF jisostnu li dan il-proġett sejjer itejjeb l-ekonomija ta' pajjiżna. Kien innotat ukoll fejn skont l-analiżi tal-Oppożizzjoni bħalissa u nafsa fil-pagi u nuqqas ta' konsum, l-IMF qed bassar li tkabbir ta' pajjiżna ser ikun xprunat minn domanda domestika qawwija. Filwaqt li l-Oppożizzjoni tipprova ddaħħal dubji fuq il-qagħda finanzjarja u sostni li żir ikollna bżonn bailouts, l-IMF tikkonkludi li the authorities' proposed pace of fiscal consolidation for 2016 to 2018 is appropriate. It-tim ta' ekonomisti internazzjonali li studjaw lil Malta ma rawx il-bozzat sħomor li jara l-kap tal-Oppożizzjoni imma sostnew li l-isfida għal pajjiżna hija li jżomm il-momentum tal-bidliet ħalli l-ekonomija tagħna tibqa' b'saħħitha għal il-Gvern fl-istqarrija. Anke l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ikkummenta dwar ir-rapport. Il-Gvern jinnota b'sodisfazzjon li l-isforzi biex isaħħaħ il-governanza fiskali hija konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-IMF għal Cicluna.